Għal darb'oħra, ix-xahar li għadda Malta kellha l-inqas rata ta' inflazzjoni fost il-pajjiżi kollha fiż-żona tal-Ewro. Skont ċifri maħruġa mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea il-Eurostat, ir-rata tal-inflazzjoni f'pajjiżna hija ta' 6.1%. Din ir-rata hija inqas sow mill-medja taż-żona tal-Ewro li hija 8.6%, 2.5% iżjed mir-rata ta' inflazzjoni ta' Malta. Ħarsa li l-figuri minn madwar iż-żona tal-Ewro turi li bl-inqas qoli tal-ħajja hemm Malta u wara jiġu Franza, il-Finlandja u l-Ġermanja. L-ikbar rata ta' qoli tal-ħajja fiż-żona tal-Ewro kienet fl-Estonja, fil-Litwanja u fil-Latvja. Mill-istatistika tal-Eurostat ħareġ ukoll kif l-isfidi internazzjonali minħabba l-gwerra fl-Ukrajna ħallew impatt qawwi fuq il-prezzijiet fosthom dawk tal-enerġija f'kull stat membru tal-Unjoni Ewropea. Ta' min jgħid ukoll li matul dawn iż-żminijiet ta' sfidi, il-Gvern Malti żamm il-prezzijiet tal-enerġija u tal-fjuwil stabbli. Rigward il-fjuwil sax-xahar ta' Mejju, il-Gvern ħallas iżjed minn 7 miljun euro sabiex iżomm il-prezz tal-fjuwil milli jola. Il-Gvern qed jgħin ukoll billi ħallas għal ħażna żejda tal-qmugħ u tal-ġwies kif ukoll ta' għajnuna lil dawk li jrabbu l-majjali.